Nilqakom għal diskussjoni oħra nifhmu lil nfusna aħjar. U llum għandna suġġett interessanti ħafna. Kif qed intaraw hawnhekk illum magħna għandna mistieden speċjali li huwa Raymond Saliba. Grazzi Rik tal-istedina. Nirringrazzja li għajt l-istedina tiegħi. Raymond huwa bniedem li jħobb l-arti ħafna. Prattikamti għall-passjoni tiegħu u hija ħajtu. Studja bħala storiku, studja l-arti ekklesjastika u għal dawn l-aħħar 30 sena kien il-kuratur tal-katedral, l-assistent kuratur tal-Imdina. Issa, jien kont minna li nifhem xi ħaġa fl-arti, imma x'kien tkellimt miegħu qed inħossni ġifieri qed nilab bil-ġugar li ta' meta kelli 2 years. Ħaridilkom għalfejn. Mhux daqstant ejja. Mela, ħansaqsik minn fejn oriġinat dil-passjoni u l-imħabba kollha lejn l-arti? Mela, grazzi għal darb'oħra Rik li deffisni dil-filsa f'dawna il-podcast interessanti, insomma, naħseb dawn il-podcast huma nifs ġdid jiena fil-kultura ta' dak li nisimgħu, bombardjati mill-medja normali tas-soltu, hemmhekk issa donnu għaw iktar ftuħ tajjeb. Mbagħad jisma' min irid dak li jridu, mhux hekk. Iva, jiena waħda mill-passjonijiet l-għandi hija l-arti qiegħda fil-vini, fl-arterji tiegħi u minn kont żgħir kont indur missier kienu ħobb imur jara knejjes u l-knejjes tagħna huma mużewijiet u kien imur fil-festa, il-ħadd filgħodu, anke meta ma kellux karozza u jien kont immur miegħu. U missieri kien joqgħod jisma' il-quddiesa u jien kont naħrablu hekk u kont noqgħod indur mal-Knisja. Ġifieri ġieli għamilt xi bużollotta wkoll. Darba minnhom mort wara l-artal ikun hemm l-apparat tas-sound tal-majku hekk. U bdejt imbabas il-buttuni jiena u f'daqqa waħda assis jitkellem u jisaffar dan is-set tal-ħoss, insomma ġennet Knisja, ma waħda minnhom insomma. Imma grazzi għal dan li kien jagħmel missieri għodni miegħu. Jien għandi ħija li ġi differenti minni qatt ma kien irid jiġi. Qed tifhem kien mitfuħ fuq affarijiet oħra u fuq snajja u hekk. Imma jien dejjem rid naqra nistaqsi fuq l-affarijiet tal-arti. Kont fittex is-sabiħ għax l-arti hija tfittxija s-sabiħ. U is-sabiħ naturalment suġġettiv. Ġifieri jiena u inti nistgħu naraw l-istess ħaġa u ngħidu li mhix l-istess. Imma dik hija ħaġa oħra. Mbagħad aħna ikollna dak it-tarif fuq dik il-ħaġa, naqrawh, nisimgħu narawx għal ħadd ieħor u mbagħad naturalment ikun hemm tifsira waħda. Imma l-infittxu importanti. U jiena kont infittex b'dan il-mod, jiġifieri u mbagħad kont naqra wkoll. Konti qed inqalleb naqa' fuq il-Facebook tiegħek u bdejt naralek ritratti Ruma ma' Vittorio Sgarbi eżempju, tipo min jifhem naqa' f'dawn l-affarijiet u ħadd jaf Vittorio Sgarbi minnu. U qed tipo x'għandek x'taqsam ma' dawn l-affarijiet inti. Għajmi mhux ħammur niltaqa' ma' Vittorio Sgarbi nieħu ritratt żgur għax ma jafniex minn Adam. U kulħadd jaf kemm hu antis fl-arti u kemm iħobb l-arti. Storiku importanti ħafna. Storiku u kritiku. Apparti x-xanat li qed jagħmel fuq it-television. Naturalment għax hu bnidem li mdaħħal sew fil-politika, kien anke jiġifieri fil-Parlament. Kif spiċċajt inti hekk milli fil qed tara l-knejjes żgħir tifel f'daqqa waħda spiċċajt, jiġifieri konna qegħdin nitkellmu l-ġimgħa tina u inti bdejt tgħid li Ruma dort xi 400 knisja mhux ċajta. Jiġifieri plassek jiġifieri inti magħruf ukoll għall-librerija personali li għandek illi Malta naħseb m'għandu ħadd jiena fl-opinjoni tiegħi. Tista' naqra fuq dawn l-affarijiet? Ifhimni, jiena għandi librerija speċjalizzata fuq is-suġġetti li jinteressaw lili, tajjeb. U investejt il-flus tiegħi tista' tgħid l-iktar fuq il-kodba.
Għaw min jgħidlek fuq l-erf, jiena ngħid ma' mill-ġaffarijiet oħra li għalli bżonn nagħmel, imma in the end dak sar. Il-kodba ma nixtrihomx biex naqrom jiena immedjatament. Jiena l-kodba mhux għall-passatemp tal-qari, imma għall-istudju, għall-riċerka. Allora ktib nista' ma niftħux jien, xtrajtu u għaddit sena, sentejn, 3 snin, għad-direttur iktar, u mbagħad qed nagħmel proġett li ġa kien f'moħħi qabel u bżajtu u sibtu utli. U mhux dejjem issibhom meta trid. U naturalment il-kodba jnuni. Jiena il-kodba sirt inħobbhom daqshekk għaliex missieri kien jixtri il-leħen is-sewwa, kien abbonat fiha minn kien għandu ġuvni, tajjeb, missier mit 16 sen ilu ta' 73. Jiġifieri dan beda jaqra dil-gazzetta żmien ħafna ilu. U x'kien fiha di-gazzetta, kemm kienet tal-Knisja. Però di kienet l-iktar gazzetta importanti għaw Malta l-letteratura u l-istorja. Għax dana kien ikun hemm awturi stabiliti, speċjalment minn dinja tal-arti. U kienu jiktbu fuq l-arti li kienu fil-Knejjes u f'Malta. U arkitettura, però anka letteratura, waħed mill-kontributuri regolari kienu Oliver Frigieri f'din il-gazzetta beda hemmhekk tista' tgħid. Ġifieri da jien kont naqra kull ġimgħa, kont għad neżejr, imma kont diġà nħu pieċir naqra, u missier kellu librerija żgħira. Tajjeb, missier ma kienx bniedem ta' skola kbira. Imma peress li kellu xogħol ta' messaġġier ma' stamperija żgħira, da kien jiġbor ktieb kull darba meta jistampaw. U kien ġibhom id-dar. Soregettier. U jien kont imur naqalleb fil-kodba u kont nħu pjaċir naqra. Tajjeb, u speċjalment meta l-kodba kienu jkunu fuq storja tal-arkitettura, tal-knejjes u affarijiet bħal daw. Jiena kont noxa, ġifieri nintilef noqgħod naqrom. Bil-Malti dak iż-żmien. U baqal l-interess fija, bat sakemm jien bdejt il-librerija tiegħi. Tajjeb, essin semmejt żgarbi pereżempju. Jiena ikolli ħafna nkontri ma' nies tal-kultura u tal-arti. Minħabba li jena impjegat il-Mużew tal-Katedral, bdejt mixxej, bdejt bħala ordin, ili fuq 30 sena. Min ordin bdejt naħdem fil-biljetterija, bdejt nidra s-sistema tal-gruppi, tal-aġenziji, eccetera. Mbagħad bdejt nagħmel xogħol differenti sakemm illum qiegħed assistent tal-kuratur. Naturalment ikolli ħafna inkontri bħal dawn. U anke ikollok nies li jiġu jagħmlu tours tal-mużew, dawn nies akademiċi u xnafin u anka kapijiet tal-istat u affarijiet. Inti allura tagħmel ħafna konoxxenzi. U mbagħad il-kuntatt stalik kemm jirnexxielek tibni kuntatt u żommu. U dak jgħinek għax inti ma' dawn in-nies tista' taqsam ħafna dejat u trid minnhom titgħallem minn għandhom. Barra minn hekk jiena kif qed inti eħelt għajt anka ma' nisbħal daw mort nara wirjiet barra minn Malta tal-arti, qed tifhem jew inkella konvenji, kultura u affarijiet relatati. Allura inti mbagħad iċ-ċirku. Riki, jibda ma tafx kif inti. Issa, ma di jissaħħaħ. naqa' cover up fuqek bħala bniedem mill-aspett uman inti minn int. Issa ħalli nidħlu fis-suġġett tipo li jinteressa iktar li l-għunet jara din id-diskussjoni. Mela, inti kontet nitkellmu l-ġimgħa l-għaddiet u kontet li dwar l-arti kif l-ewwel insara, kif ġiet evoluta l-arti kristjana, eċetera, eċetera. Issa, in my opinion, vera għandek knowledge vast ħafna fuq għadil ħaġa. So, jekk tista' tibda tispjegana daqsxejn kif dawn l-affarijiet startjaw jew bliema mod baqgħu jiġu trascendentali, nieħdu idea ċara għaliex jien minn dak li spjegajt li kont minn għalija naf. Għandu ngħid li ma kont naf xejn. Bħali min jaf kemm hemm. Aħna dejjem ma nafux ġejrik. Għax inti taf, inti tħobb l-istudju u tħobb taħseb u l-istudju equals naħseb li you delve tajjeb li inti għandek spira u tinżel u tfittex sakka bessib l-ilma. U ma tkunx kontent ġifieri qatt. U dak li għamel mbagħad li lna dak li aħna. It-tfittxija għal-verità aħna ngħidu, tajjeb. Il-verità kif nimmaġinaw aħna sew.
rigward l-arti sagra. L-ewwel prinċipju huwa da. L-arti sagra ma tikkomprendix biss l-arti reliġjuża Kristjana. Għaliex is-sagru u l-ispiritwali mhuwiex marbut biss ma' reliġjon Kristjana, imma huwa ferm iktar imur lura. Jiġifieri danna japplika wkoll għat-tempju sagru li mbagħad nitkellmu fuq. Issa l-arti per se, x'inhi l-arti? Espressjoni. X'inhi l-arti? Lingwaġġ. Flok hemm l-alfabet, tajjeb, hemm espressjoni differenti li turina anke addirittura l-alfabet stess, tajjeb, iċ-Ċiniż pereżempju. U anke pereżempju il-karattri Eġizzjani. Għandek inti figuri. U daw iwaslu messaġġ. Jekk imorru lura għal preistorja u għal tempji megalitiċi u l-perjodu tajjeb li dawarhom, naraw ċarissimu. Il-bniedem kien qiegħda bis-simboli u b'disinji, b'karattri biex jesprimi ruħu. U nistgħu ngħidu li din hija l-ewwel espressjoni anke ta' arti sagra. Il-bniedem ried li jikkomunika. U komunika ħoloq dal-mod kif jikkomunika. Tajjeb. U bħalma ħoloq sejjes tal-mużika primittivi li llum żviluppaw f'dak li għandna llum. Jiġifieri aħna maħniex inaċċera, aħna dejjem ġejjin. Continuation ta' ancestor ġejjin warajna. Appuntu. M'hemm xejn li beda llum. Dejjem nibnu fuq ta' qabilna, dejjem nibnu. Eżatt. U fl-arti sagra hekk. Mela, il-prinċipju li kont se ngħidlek number one. L-arti Kristjana hija kontinwazzjoni tal-arti ta' qabel. Anka ġifriet immorru Rumani, Greki. Anka fis-sagru, eżatt. Eġittu. Ellenistika. Anka fis-sagru. Mela Kristjani ma vvintawx karattru, salib, huma żewġ linji. Proset. Le. Eżempju dak minn fejn ġej eżempju. Daka ħadu tajjeb karattri li kien hemm qabel. Bħalma in-Nazi meta għamlu l-swastika kienu qed jużaw element li diġà insabuh fil-kultura klassika. 2000 sena qabel. Sempliċiment interpretaw. Għax l-arti hija interpretazzjoni. L-hija lingwaġġ. U l-hija interpretazzjoni tiġi naturali li tkun reinterpretata. Nerġa' nuża. Tajjeb, għandi biċċa pezza ta' xi ħaġa, għamilt flok, bidrab, ma ġobnix, u l-antiki biex ma jarmuwix kienu jagħmlu portiera. Kienu jew minn portiera jagħmlu għalzit. Su recycling. U anke l-kunċett tal-arti huwa bħalu. Reinterpretation. Reuse. Tajjeb. Illum għandna l-kelma riċiklaġġ. L-istess. Minn hemm xejja. Mela l-ewwel insara kien hemm espressjoni artistika ellenistika, ġudeo-rumana, titlaq mill-ġudeo, mhux bil-maqlub, rumana. U dawn ħadu l-elementi li jridu. Ħawaq sekonda minn qed jisma' meta tispjega ġudeo-rumana, x'jiġifieri għax mhux kulħadd ikun qed jifhem is-suġġett. Mela. Inti għandek il-poplu Iżraelit qed jifforma ruħu. Proset. Tajjeb, aħna nabbinawh mal-Antik Testament, ma daka huwa suġġett ieħor, ma nitlux fih. U qiegħed joħloq il-mod tiegħu kif jesprimi ruħu wkoll. Sawa. Għandna l-menora, għandna ħafna affarijiet. Dawn naturalment kienu affettwati mill-iskrittura. Allura, mill-iskrittura mhux dik biss il-Pentatewku u li hemm fil-Antik Testament. Hemm huma għandhom anke kodba oħra tajjeb ta' studju u ta' interpretazzjoni ta' dawk testi bibliċi li huma jużawhom parallelament sewwa. U
minn da joħroġ anka il-mod ta' kif nidru, ta' kif nibnu, ta' kif nesprimu ruħna, inkluż fl-arti. Ġudeo-Romana il-għaliex mbagħad għandna mill-naħa l-oħra il-firxa tal-Imperu Ruman u wara il-perjodu Grik li infirex mad-dinja ta' żmienu kollha. L-Imperu Ruman kien imperu mhux biss kbir ħafna fl-estensjoni tal-tartijiet, imma ħa anka perjodu twil ta' żmien mifrux ħafna. Żaddam ħafna sekli. Ħafna, sewwa. U l-influenza tiegħu baqgħet sal-perjodu Beżantin. Jiġifieri baqgħet sas-seklu kważi sas-seklu 9. Tajjeb. Jiddependi l-postijiet fejn kien. U jiġifieri kien hemm mijiet ta' snin. Ħalla influenza kbira. Parti minnu esprima ruħu anke b'mod parallel mal-kultura ġudajka. Tajjeb? Allura kellek dak li kien affettwat bil-ġudaizmu u dak li kien baqa affettwat mill-mitoloġija. Allura kellek l-alla issa wieħed u kellek l-alla tal-allat mal-allat. Tajjeb? U daw kokofonija. Ovvjament dak kien jemmenek u dak kien jemmenek. Imma kien hemm momenti fejn daw ġew kamuflax. Konverġew somehow. Konverġew. U dadam ħafna. U fil-fatt anke fit-testament il-ġdid hemm passaġġi fejn jgħidlek isma' intom tidu taslu anke kif tesprimu ruħkom fir-ritwali tagħkom, jew ma da. Għax daw kienu jagħmlu dak li kien komdu għalihom. Il-fidili biex niftehmu, tajjeb. Fidili hawn mhux il-fidil il-ġahan, tajjeb. Il-fidil li jemmen il-kredent. Il-kredent. Għax aħna tajnija sfumatura differenti, mhux tajjeb ta'. Aħna kultant għandna ħabta nagħmlu hekk il-Maltin. Bil-lingwa nawġuha u ntu interpretazzjoni differenti. Tajjeb. Jiġifieri l-arti kristjana tal-ewwel komunitajiet insara ħarġet minn dik il-ħaġa li semmejna. Allura, il-ħuta, Jaktus, Kristu, mill-Grik, tajjeb, mela l-kultura ellenistika, tajjeb, imma mbagħad kien simbolu li kien jintuża f'diversi twemmin li kien hemm, tajjeb. Per eżempju għandek l-alfa u l-omega, tajjeb, għandek il-ħobs, għandek il-balena marbuta maġuna, s-siba fl-ewwel tajjeb taħżis kristjan tal-komunitajiet kristjana fil-Palestina per eżempju. U anke mbagħad fl-Ewropa, f'Ruma partikolarment, fejn kien hemm il-komunitajiet insara li kibru mbagħad u żviluppaw ħafna hemmhekk. U hemm ħafna pereżempju l-ankra. L-ankri element ferm iktar antik, marbut mal-ħob. Per eżempju l-konkilja huwa element propju mill-mitoloġija. Allura x-xell, l-scallop shell, li kellha sinifikat diġà li inti ġewwa meta tingħalaq diġu l-baħar ikun hemm il-ħajja għal vana magħluqa. Tajjeb. Fil-fatt nagħluha biex nikluha ħadd infetaħ għandna, tajjeb, u nieħdu l-frotta tagħha. Jiġifieri dawn huma simboli ġejji il-pellikan pereżempju, u mbagħad l-insara rreinterpretawha. Pereżempju il-pellikan, tajjeb, u mbagħad il-Kattolċi rabtuh mal-Ewkaristija. Għaliex? Għax il-pellikan jitma' iż-żgħar billi qatta mill-laħam. Tajjeb, u jtijom allora l-insara biex speċjalment il-pagani jifmu ċertu lingwaġġ li
ma setax jikkonċepih nisrani ta' kienar tajjeb. Allura kellu bżonn anka l-għajnuna tal-viżwal. Tal-arti. Tal-arti. Ġifieri l-Ewkaristija biex niftiehmu għax peress li huma jinterpretaw hekk li tipo jidhom ħudu kull għax dan huwa ġismi. Eżatt. Il-pellikana xi qatta minnu nnifsu jasma' l-tfal. Qed dik minn tiegħu. Sekku, qegħdin dik jembedjaw flimkien eżatt. biex Demand Street jifhem. Eżatt, riinterpretazzjoni. Estra. Tajjeb. Ma kontx nafa di tal-pellikana l-Ewkaristija jiena kif. Fil-fatt anke affarijiet tal-Antik Testament reġgħu riinterpretawhom u applikawhom għal ġdid Testament. Jiġifieri għaxi l-idea tal-Kristjaneżmu hemm il-bniedem il-ġdid. Il-bniedem nerġa' twieled. Il-bniedem li Fatt anka Alla tal-Antik Testament ma. għalhekk il-xoxta. Kwesta. Kristu l-xoxta, bdejna paġna ġdida. Tajjeb, jiġifieri Ġifieri Alla tal-Antik Testament jisu tagħtu x'kos dak kien ieħor u s-sanna l-dal ġdid. issa da. L-interpretation, il-verżjoni ġdida. new model. Kristu qal. Għalija ma ġejx biex neqret l-antik. Ma biex nipperfezzjona u nibni Biex fuq. niperfezzjonaħ, biex nirranġaħ, biex nibni fuq. Tajjeb, biex l-esperjenza umana issa, tajjeb, tieħu xi ħaġa differenti. Tajjeb, jiġifieri jiena naħseb li anke f'dan kuntest jibqa' dejjem relevanti il-messaġġ ta' Kristu, indipendentament mill-fidi. Ekku. Jiġifieri jien nista' nemmnu fl-ispiritwal u nimitaħ biex ngħix bħalu. Imma mill-bandora jien dak nista' ma nagħmlux, ma interessanix. Tajjeb? Sawa. Imma fl-istess ħin nara prinċipji li huma prinċipji universali u huma prinċipji li jagħmlu sens. Li jiena għandu il-midimbajem, il-prostituta, tajjeb, ġew għalulu inħaġru għax dzimbet. U da ma għallomx toħdux il-qorti. Da ma marx kontra l-liġi. Għax il-liġi edem, liġi, għal kolħat. Ma għax il-liġi da, le. Reinterpretazzjoni. Għallom, fil-font ta' qalbu għal imma jien min Biex niġġudika, u nidra ħażin. biex niġġudika. Nibbet. Jien ma nidnibx. Allora da bliktar mod sempliċi u loġiku. Tajjeb. Għallom isma. Għalhekk fit-test edha ċara. Jgħidlek kien hemm pawsa. Kien hemm il-kwiet. Il-ħemda. Għat jikteb fil-ramel, dik hija metafora. Għaxi ħafna minna it-testi bibliċi huma metafora. Tajjeb. Bħalma l-Antik Testament, tajjeb, mhuwiex essenzjalment ktieb storiku. Ekku. Tajjeb. U ma nibqgħux nalludu ruħna. U ngħidu li l-Antik Testament, tajjeb. Verbatim veritieri. Jew history book. Assolutament. Kull studju oġġettiv, tajjeb, bibliku, ermeneutiku, eccetera, modern speċjalment, tħares minn fejn tħares lejh, wastek għal din ir-raġuni li hija raġuni ovvja. Il-Ġdid Testament, però, ħafna minnu, anke jekk b'interpretazzjonijiet kultant kontrastanti, imma iwaslek biex tifhem li huwa parti minn ġraja storika. Issa jiena mhux qed ngħid li wieħed għandu jemmen il-miraklu. Jiena forsi ma nasax biex nemmen li Ġesu mexa fuq l-ilma eżempju. Ġesu mexa fuq l-ilma, jew Ġesu għajjat il-Lażru lawaqat il-ġebla u ħareġ da. I don't mind. Tajjeb, li jintemmina jew ma temminix. Tajjeb, jiexħettiku ħafna. Ġifieri. Ma tista' tindun eżempju bħal ġraja tal-ilma, eżempju l-Budda kien għamel awqat ittifhem ukoll li bniem ikun ikkopjaw naqam fuq l-istija ta' qabilhom minn fuq is-saints tal-oħrajn, eċetera. Definitely. Bħal tal-ikel ukoll għamel għall-Budda qasam ġixħutiet u l-ħobs u għamel mirakli. Definitely.
Ġifieri bħal minti semmejt illi l-arti kristjana bdiet minn continuation kind of ta' reinterpretation tal-arti Eżatt, antika. eżatt. Daw is-so-called mirakli Ukoll. fil-Bibja hekk ukoll ġew reinterpreted minn fuq Ukoll. saints ta' qabel jew nies kbar f'reliġjoni differenti. Kif ġieli anka alludejt inti diversi drabi f'diversi interventi li għamilt, u iva, għandek raġun, kollox huwa isu ikkupjat. Copy and paste. Tajjeb, u mbagħad reinterpretat. Dibbasak m'hemm xejn ħażin biex ikun Assolutament. Għaxin dejjem jevolvi kollox, u jevolvi. Però jiena, Riki, jiena konvint minn Kristu storiku, jiena konvint. Għalfej konvint li Kristu vera eċ bħala bniedem, meta ġifieri storiku ġifieri li vera eċ taddemmu l-ħam fid-dinja. Appuntu, Għalfej konvint fuqha. Jiena is-sopranatural ta' Kristu, Li huwa debatable, eżatt. which I question, Daqshekk wara, jtfimtek. tajjeb, imma dak li huwa li mhux sopranaturali, li huwa naturali, Li huwa fis-skema umana. sewa, jiena daqskemm nista' ninnegaħ, ma nistax ninnegaħ. Din hija loġika. Tajjeb, u l-ewwel nett, kemm għandna mela inti għandek personaġġ fittizju. U għandek li jintaraf minn dak storiku, u għandek il-personaġġ storiku li għandna madwaru diversi stejjer. Imma żgur ma nistgħux nannegawhom. Hemm ħafna figuri ġifieri fl-istorja klassika. Mela altru kif qed inħarsu lej figura mitoloġika. Li allura jien għandi l-Minotawru. Tajjeb. U altru jien nitkellem minn per eżempju Hannibal per eżempju. Wieħed mhux bħal ieħor. It-tnej qegħdin fil-kodba tal-istorja, imma mhux it-tnej jagħmlu l-istorja l-istess. Tajjeb. Kristu jidħol f'dan l-spektrum. Kristu għandna evidenzi ftit snin wara li miet, miktuba, diversi. Mhux dawk tas-soltu, Josefus per eżempju. Mhux daw biss, mhux daw biss, hemm oħrajn. Bħal xi xesib. diversi. Sodma nitkellmu nikkutaw l-iskrittura. Sewwa. Jew x'qal Josefus Flavius Hemm ir-rakkonti. Bħal xi xesib. Ħalli nies jifhmu talek. Hemm ir-rakkonti tal-ewwel komunitajiet Kristjani. Id-Didake per eżempju. X'isimhom? Didake, dik hija Id-Didake. ġabra ta' ħsibijiet, ta' passaġġi fuq l-interpretazzjoni anka ta' kif kienu jgħixu l-ewwel insara. Bil-bidunet, qabel ġifieri. Sewa. Hemm pereżempju dak li aħna ngħidulhom il-padres li huma fundamentali. Il-Knisja Kattolika meta tagħmel eżiġesi interpretazzjoni tal-Kotba Mqazza. Dejjem mod parallel tajjeb titkellem mill-esperjenza tal-padres, tal-missirijiet tal-Knisja. Is-Santi Padri. Is-Santi Padri, dawna kienu nies intellettwali bħal Sant'Ugustin, hemm ħafna. Tajjeb, San Atanasju, Eusebio, San Cesarea, Giustino, San Cirillu. Ċirillu. Dawna huma fundamentali. Għaliex? Dawna ma kienux ignoranti, dawn ma kienux ebete, dawn kienu nies l-iskolari l-kbar fl-universitajiet ta' dak iż-żmien, tajjeb, li kienu jagħmlu retorika bħalma kien Sant'Ugustin, u ma kienux sara mill-bidu kollha. Bħal Sant'Ugustin, eżempju klassiku. Dana ġifieri ġie Mammet kien kbir ġantu tifel, tajjeb. Ma kien sew kien magħruf għax kien attiv sesswalment ħafna. Sant'Ugustin, wieħed mill-ikbar ġenji li qatt kien hawn fid-dinja ta' żmienu. Sant'Ugustin. Ħela di faħru fuq. Sant'Ugustin, il-bot, l-ilen mill-kuntest kristjan, filosofija kristjana. Sant'Ugustin tela bħala oratur tajjeb tal-filosofija klassika.
Anzi, iġġielet l-argumenti tal-filosofija kristjana fil-bidu. Bħal San Pawli kien oratur ieħor u bravissimu. Tela, minn triq jattakka lill-insara da, joqtolhom għad-direttura. Jiġifieri irridu nifhmu dal-differenza. Dawn mhux twildu nsara daw u bdew jipritkaw il-Kristjaneżmu daw xejn affattu. Anzi, daw għaddew minn mill-estrem, proċess u ma konvinċew ruhom, seta' m'għandhomx raġun ta' ma huma konvinċew ruhom b'dak li bdew jagħmlu. Issa, ġifier ma kienx hemm xi ħaġa ta' konvenjenza. Kien hemm xi ħaġa li kienet ċaqlithom vera lilhom. Sewa esperjenza. Issa dawna il-mistrijiet ta' Knisja allura kienu nies intellettwali għażminhom. U daw jinterpretaw skont anke l-kultura ellenistika ta' żmienhom ġudeo-kristjana wkoll dak li kien hemm fit-testi. U dak li semgħu b'mod orali. Issa ħanidħlu għal elementi ieħor importanti, fundamentali fl-istorja u fl-interpretazzjoni storika, it-tradizzjoni. It-tradizzjoni għandha valur u għandha importanza. Daqs kemm jista' m'għandix. It-tradizzjoni mhix leġenda riki. Il-leġenda l-fejbili hija ħaġa. Ġifieri tal-Ħawa Grimm, tajjeb, tal-Alice in Wonderland, dak huma ħaġa, tal-ġaħan. Imma dik hija il-leġenda. Hija fantażija. It-tradizzjoni le. It-tradizzjoni hija titlaq minn xi ħaġa storika vera li ġrat. U mbagħad along the way ikun hemm interpretazzjonijiet varji li kultant ikunu fantastiċi. Kultant ikunu ma jtwemnux. Veru, kollem d-babis, kollem z-zieda. Veru, kollu minnu. Immissa xoll l-istoriku huwa li jnaqqi bħal ma tnaqqi inti s-siġra. Minn dak il-weraq ħażin u skuk ħażina. Ħalli inti t-tijar ħajja s-siġra, inti taf xi ġifieri iktar minni fuq il-ġnien. Sewwa. Imma ikollha bżonn iż-żabra. L-istoriku xogħlu li jiżbor. Imma b'oċċettività. Billi jpoġġi kollox f'kuntest. Jien kif nista' ninterpreta x'għamlu l-ewwel insara bil-mentalità tal-lum, kif Mhux hekk. Dak fatt iħobb ngħidha kważi f'kull podcast di. Jekk bihom ħajstudja x'ġara fejn ilu ma tixmur bil-mindset tal-lum, għax moħħ ħad ifhem, joħod interpreta kollox ħażin. Ma tistax. Qed tpoġġilek innifsek fil-culture tem il-lingwa klim x'kien ifisser f'dak iż-żmien, għax kelma ta' dak iż-żmien u tal-lum tkun tfisser totalment differenti. U trid tara huma ir-reġjun fejn qegħdin x'konflitti ta' gwerer hemm. Imma il-lingwa ma tistax toħodha b'mod litterali tajjeb u lingwistiku per se. Bħalma jedna għal-Malti. Bħalma jedna li l-fidil aħna jekk ġej xi ħadd 200 sena oħra u jifittex fil-miklem Malti u jgħid fidil ifisser bħal kelb fidil għal sidu. Ekku. Imma aħna mhux hekk nifhmuha jiena u inti llum. Minus, fidil, sempliċi. Jiġifieri ma nistgħux naqbdu anke il-kelma u mill-lat fonetiku u lingwistiku intu interpretazzjoni stretta, ma jistawx. Mhux dejjem, ġieli ma japplikax. Fl-istorja, meta qed niftehmu b'mod oġġettiv. Hemm xi suġġett il-filoloġija jgħidula tistudja l-lingwi. Ukoll filoloġija u minn għalihom. Parti minnha. Ħammurlek fuq punt li kont tissemmi inti. Jiġifieri int bħala bniedem li kont qed tgħidli Kristu kif storiku għalfejn. Jiena ħankellmek onestament, jiena billi bniedem jgħid ismax fl-itri ta' Eusebio li bat kwota bla bla. Dak hemm qed nitkellmu 150 sena wara. Le mhux dejjem.
Għanna evidenzi. On real time, people. Għanna evidenzi. Għanni, ħana jien id-deqna namla ta' bajs, ġviri għal-kem jintella podcast fuq ġesuwek, pero l-iskop tiegħi finali huwa li b'xi mod toħroġ xi forma ta' verità. Oh, I don't have any problem to revise myself. I don't have any problem. Jiena qed nara minn perspettiva. So tinsaqsik ġenwinament, għax I need proofs in my life. Jien qed nara għal nagħmilha ċara diriki. Jiena qed nara dan kollu mill-perspettiva Kristjana. Sawa. Roman Catholic. Tajjeb, ġviri, għalla volja ma nipratikax jien, tajjeb. Imma qed nara minn hemm. Jiena I'm very proud of my roots. Sawa. Really proud. Tajjeb. U qed nara minn hemm, nipprova nifhimha minn hemm. Sawa. Ġifieri jiena kiġi hawnhekk daw il-pseudo newborn Christians. Qed tifhem jiena li dik mhux l-istess interpretazzjoni. Totalment. Tiegħi ta' min irid jara l-istorja b'mod oġġettiv. Mhux. Ma jistax ikollu interpretazzjoni tagħna, dak huwa fundamentalist. Dak huwa bħal fundamentalist xiti tajjeb. Extreme sects, extreme cults, etc. Dak għazax toħodhom fil-kuntest. Għasħal kollok dibattitu maħħom. Assolutament. Għaxum l-iskop taħħu biss to preach something, mux li kifet tamel inti tipprova tifhem l-origins minn fej oriġina, għazbis jidħlu f'dawk. Għax bħalissa u dal-ħafna ma tafx. Diċeri juhu. Jidħlu jikkommentaw, għaskun jafu xati jgħidu. Ġviri, eżempju, teologija ma fidi, l-arti li titkellem fuqa, inti nistajdek minn nistax ħaj kommentawlek, tipo ma ġesu għalek, li ma jkollux jaqsam xej ma Ġesu li du jifmu, li ma beda xej minn da. Ekku. Ġesu reinterpreta. Ma ben xej. Li reinterpretaħ. Għalijom u oriġinali u mitkollox miegħu. Le. Ma dikja. Għandhom żballu. Ovvjament. U mhux qed għandhom żballu int. U mhux hekk. Ir-raġuni tiddetta għandna hekk, ir-raġuni. Qed tifhem jiġifieri. Ġesu storiku dik jekk tista'. Ġesu storiku riki. U għaliex konvinti minn Ġesu storiku. U għaliex il-maġġor parti tal-kredenti fid-dinja kollha jemnu għadi, konvenzjoni. Sawa, konvenzjoni. Jiena naf nies għandhom il-ħanut, għandhom per eżempju ħanut tal-friġis, ma jemnux letteralment, imma ma teħħilhomx il-kurċifis. Taf għaliex? Le, ma nafx għaliex. Għaliex hu l-owner deep down iħoss li l-kurċifis u għal-ankra li dak li għandu l-bastiment iżomma minar ma juża fuq il-vapur. Mux dejjem għandek bżonna. Imma fis-subkonxju tagħna aħna irridu l-blata li nżommu magħha, anke jekk ma nużawix. Sewa. Imma dan huwa qedna meta l-avukat tax-xita minn qed jara. Yes. Imma dan huwa fattur purely psikoloġiku. Ukoll, eżatt. Psikoloġiku. Ir-reliġjon mela ir-reliġjon Tipo ġu tibda minn qed jara jgħidlek imma mhix evidenza. Of course. Ir-reliġjon Kattolika, speċjalment f'ċerti oqsma ta' studji daw jitalmuhom mela il-qassis fil-formazzjoni tiegħu ta' 8 snin is-seminarju para l-filosofija, teoloġija, eccetera. Da għandu kors iktar minn avukat. Ekku, vera di ħaqqom kredit fuq, ġviri, għax ħafna u jaħsbuhom daw qabdu marru xtraw il-bigilla. Dawdom l-ikbar korsi ġviri. Għalek dawna li semmejna, dawna il-pseudo-pastors u kummidi. Għasir bis nindaħħaw fil-diskussjoni, għas ħaqqom importanza fil-diskussjoni. Daw mamlux korsijiet xjentifiċi, akademiċi, ġo l-università. Isma, fuq Malta ħallin jifima minn irid, tisa mur tixtriħ ta' digri, ġviri. Kodista jgħidlek li PhD u għafisa t-ixtriħ ġiviri. Tifhem, tħallas il-flus, tħallas il-flus biex jissir kavallier, il-lum, tajjeb, ma jkollokx iż-żiemel, titla fuqu, imma l-lum għanna ħafna kavallieri, bir-rispett kollu lehom, jekk jieħdu pjaċir jitlu fi klabb, ma jimportax, l-għu li jieħdu gost. Ma mistax tgħidli li dak huwa l-kavallier. Il-gost ta' diskussjoni nobli huma daw, mhux. Tifhem, ġifieri ir-realtà differenti. Dak hemm xi ħaġa li xtrajta. Daqshekk. U inti you're happy li qiegħed parti minna għalmenu
fl-arja. Biex tagħmel plakka kwara. That's it, u tamel xeveri, jien kamil darba qalu li biex tifhem u qatt ma ħossniex insomma. Pure ego. Ma fejn xejn ħażin. Le, mhux hekk. Jgħid farfar, jgħid jindokra naqli. Tifhem, kollu ritratt hemm bil-manteb ta' Zorro. Jekk joġbu. Tifhem mhux joġbu joħroġ libes ta' mara. Jien nista' nħodha jagħmel lili biċċa tiegħu dak. Jien min jien biex nikkritikah da. Le, ekku. Tajjeb, jħossek u jagħmel hekk. Li xint imma jagħmel xi ħażin. Waqt jagħmel differenza. Li inti imponi fuq imbagħad. Imbagħad mhux hemmhekk bida. U tgħid li nagħmel bħalek. U jiġġudikak li ħażin. Dik le. U jaqbadlek il-versi u jgħidlek u jinterpretom kif iridu u nagħmlu froġa. Dik hemmhekk naħbtu. So hemmhekk meta tħajġi loġġet bil-fidi nagħlaq sirt anke fil-kumment illum sirt toħodhom tifinġ solt u jabdew ngħidlu isma' Proset King u blax unutli men. Inutli, ma tasalx. Kristu storiku, għax mhux se fuq għadi. Kristu storiku, mela Kristu storiku. Mela għandna figura bħala figura storika. Jismu Ġesu. Għandna rakkonti dwaru. Sa tista' tgħidli li l-ewwel rakkonti huma daqshekk żmien wara li miet, ma jimpurtax. Però hemm rakkonti anċillari, tarif anċillari. Anċillari xi ġifieri, please. Anċillari ġifieri li jaqbel ma' tarif ieħor. All right, okay. Tista' iddommu miegħu. Parallel ġifieri, tgħid parallel kelma. Li meta tieħdu f'kuntest propju qiegħed jitkellem anka fuq il-figura storika ta' Kristu. Mhux il-figura divina. Proset li tagħmel taqsmu tajjeb. Il-figura storika. Bħala bniedem. Jiena minn dak qed jinteressani, mill-figura storika. Tajjeb. Jiena Kristu storiku għalija ġieb programm kif kellhom l-oħrajn. Qablu minn għamdu. Ġwan il-Battista dak kien profeta, issi semma tal minn darba u f'testivali. Kien qed tifhem jitbrid kan-nies da. Kien axxetiku, ngħidulu axxetiku. Aħna ngħidulhom eremiti. Dak li kien fil-komunità tal-Qumran biex niftehom. Fil-Qumran u anke l-Qumran illum nafu iktar għax sibna. Id-Dead Sea Scrolls u hekk. Ħafna tarif illum storiku ġifieri da ġifieri nistgħu naraw da. Kien hemm dawn il-komunitajiet aħna ngħidulhom setet, kien hemm diversi. Mhux waħda u tnej. Kienu ilhom mijiet ta' snin. Is-seret minn dejjem, kienu jibqgħu U dawn kellhom il-ħsibijiet tagħhom kif jinterpretaw il-ħajja, il-misteri tal-ħajja u x'naf jien. U kienu marbutin ukoll mar-reliġjon. Ġwan il-Battista jgħidlek ċar it-test kellu din is-setta tiegħu. Imma mbagħad fil-figura ta' Kristu ra xi speċjali. Sawa? Ġifieri. Imma fejn jgħidulek da għall-Vanġelu tinterpreta. Iva, tissemma da kollu. Le ġifieri qed titkellem għall-Vanġelu nsibu fil-Bibja. Ejja, però hemm testi paralleli. Miktuba hemm testi paralleli li indirettament meta inti toħodhom at face value ikunu qed jippuntawlek għal din figura li aħna ninterpretaw bħala Kristu. Inti tgħid għalhekk għax tifhmek sewa li fejn id-Dead Sea Scrolls jinterpretaw ir-righteous being. Għax meta sabu id-Dead Sea Scrolls huma kienu din jgħalmu tipo li ġej is-Salvatur bħala the righteous being fihom. Kont naf x'kont skim jgħidhom naqa' fuq ġifieri biex jien ekspert tad-Dead Sea Scrolls fejn minn da. Ħalli meta jarani ma jaħodx. Le laqas jiena fil-fatt mhux il-linja tiegħi. Imma kienu jgħalmu huma meta sabuh da li qed jitkellmu fuq ir-righteous being. Huma kellhom ossessjoni. Hija anka dina xi ħaġa backdrop storika sewwa tal-Messija. Ossessjoni bil-Messija. Fil-fatt l-interpretazzjoni l-iktar wiesa ta' Kristu hija bħala il-Messija. X'inhu l-Messija? In a nutshell. Il-Messija huwa dak li għandu dak li huwa messjaniku. Għandu messaġġ. Il-messaġġ li ħajjeħles. Il-Messija ħajjeħlisna. Min jeħlisna? Jeħlisna hemm żewġ affarijiet. Jeħlisna fit-temporal ngħidulu. Mid-batija fiżika. Ġifieri ir-Romani, pereżempju, qed joppressaw il-din. Qed tifhem. Messjaniku, messija politika. Imma mbagħad hemm aspett ieħor spiritwali. Ġifieri
jilluminana. Idawwalna. Itina l-arfin li l-ħajja aħna nifmu ħajar. Mxek. Qed tifhem? Jekk inti tmur lura. Per eżempju, fil-filosofija buddista, inti qed tara xi ħaġa simili. Jiġifieri x'jgħallem il-Budda tajjeb. Enlightenment. Qed tifhem? Għalhekk tidħol hemmhekk issa it-teżi spiritwali. Kien hemm daw iż-żewġ affarijiet. Inti issib lilek innifsek biex tkun aħjar. As a whole. Il-fulfillment. Il-fulfillment irid ikun sħiħ. Dan jien qed nifhmu mill-aspett. Jekk mentalment tkun tajjeb rikient. Fiżikament ħossok aħjar, le? Mxek. Hija ħaġa waħda. Mela l-interpretazzjoni ta' Kristu f'dat sens, il-Messija huwa l-Messija li jeħles mhux biss jeħlisna mill-gwerra li nistgħu nitlu fiha fiżika, mid-batija fiżika. Immanka jeħlisna minn dak as a state of being tal-individu. puntu. Issa, jiena personali sewwa. Ti mhux tapplika l-Kristu biss ta' Le, mhux hekk. tapplika għal-leaders kbar l-oħra Mhux hekk. ta' reliġjon monoteisti. Żgur. Mhux ta' setet nerġgħu ngħidu. Mxek. Li Ħansaqsik xi ħaġa issa sewwax. Dan jisux ġara l-fej sena ilu, eccetera. Issa, aħna din ngħixu llum il-ġurnata. Issa, aħna llum il-ġurnata uritna ħafna tradizzjoni jidula. Tradizzjoni fil-kultura tagħna. Fosthom il-festi. Issa. Fil-festi inti kull fej tara l-arti kull imkien li hija sabiħa ħafna. Tiżjin, però mbagħad naraw il-parroċċi wkoll. U kull raħal kważi għandu ġiex qaddisin. Issa. Jekk minn hemm ikollu jħares lura fil-verità, dawn huma affarijiet tal-pagani għalfejn għaliex min kien joħroġ l-istatwi fit-toroq, kienu r-Rumani, l-Griegi, daw ħafna statwi Alla aħna nafhom ukoll fl-Eġittu, nafhom fis-Sumerja, nafhom fil-Babilonja. Ġifieri minn dal-aspett qed nagħmlu xejn differenti iktar milli nirrepetu kif kont titkellem inti u reinterpreted u recycling ta' cultures antiki issa. Imma allura min ikollu raġun xi ħansasek domanda stupida forsi. Kull raħal għandu l-Madonna tiegħu. Il-Madonna tal-foqra, il-Madonna tas-Sinjuri, il-Madonna ta' hekk ta' triq, il-Madonna il-Madonna tal-Karmnu, Santa Caterina, Lord, ma nafx mawx. Imma id-domanda stupida tiegħek hemm Madonna waħda. Għala daw il-ħafna Madonni u qaddisin u whatever, hekk hemm Alla wieħed fuq kulħadd li jnemnu bih bħala monoteizmu, aħna ngħidu monoteizmu aħna. Allura mbagħad kif il-bnejma tiqima iktar statwa milli l-Alla f'dak il-każ. taf kemm il-Buddha? Taf kemm Il-Buddha Min jaf? Biss fl-Indja hemm 33 miljun minn għalija 33 miljun hemm ġol Indja. Issa naħseb statwi jew Malta. Iktar milli hemm Madonni. Żgur. Dik li tngħidlek jiġifieri għax kulħadd jitkellem balla wieħed. Għalfejn qed ngħid hekk. Imma mbagħad kulħadd pataflun qaddisin statwi. Il-punt jekk fimtu l-mistoqsija hija relevanti ħafna. Tawat ħafna nies. Mela, għax il-soġġett huwa komplikat. Da mhux faċli daqstant ninterpretaw f'erba' kelmiet. Mela, l-ewwel irridu nitilqu. Nħallu barra reliġjon spiritual. U nitilqu minn espressjoni popolari. X'inhi? Jiena u inti inħossu deep down li rridu nesprimu ruħna bil-ġesti. Il-ġesti ifisser bil-lingwa, ifisser bis-sfin, ifisser bil-mossi, ifisser billi nħolqu oġġetti li ikomplu juru dak li għandna f'moħħna. U daw ir-reliġjonijiet dawk li jagħmlu hija espressjoni. Hemm l-element ukoll ta' kommemorazzjoni, tifkira li norbtuha wkoll mal-mewt, tifkira ta' xi ħadd.
l-ewwel tifkiriet anke nsara li ħallew impatt fuq il-komunitajiet insara, pereżempju, kienu marbutin mal-mewt, ir-rit tal-mewt. Anka it-tifkira tal-Ewkaristija kienet issir bħala parti mir-rit tal-mewt. U fer-reliġjonijiet kollha disiba, għalhekk għandna dak ir-rispett lejn il-mewt, lejn il-mejtin, rispett kbir, għalhekk immorru nagħmluhom il-fjuri, indipendentament minn jekk aħna aħniex Kristjani jew aħniex ħaġa oħra, ir-rispett lejn il-mejjed, lejn id-defunt, huwa dejjem hemm. Mela x'qed nagħmlu? Infakru. Issa tgħidli hemm ħafna Madonni. Hemm titlu li norbtu mal-istess figura. Missierek, pereżempju, kien welder tajjeb. Imma kien mbagħad bħala passatemp jilgħab il-futbol. Inti iżżomm biss ritratt wieħed tiegħu bis-saldatur jew bil-Berner. Ikollok ritratt tiegħu li bes ta' futboler ma żommux. Mhux l-istess ta' prezzari. Imma tinsix li l-argument ikun mbagħad li Alla tak 10 kmandamenti. Le. U jgħidlek ma jkollokx idolatrija. Hemmhekk qed inħaltu il-ħass. Diet nagħmlilek avukat ta' xi ħaġa nispjegalek naqgħod il-punt. Qed inħallstu l-ħass mal-basal mhux inti qed tistaqsi. Lejn qed nistaqsi fi semmin qiegħed jara pażi tistaqsijielu lik saqsijielu, ħansaqsijilek mela. Jekk l-Antik Testament dik 10 kmandamenti ma jkollokx ieħor Alla ajri, jien Alla ajur, fl-Antik Testament ħlif stejja x'jaduraw Alla toħra jixwi u jkisser jifqal artu ma nafx ma għamilx. Umbagħad hemm l-idolatrija fit-Testament il-ġdid u fit-Testament l-Antik. Mela, l-argument tan-nies qiegħed wara l-kamera, jekk inti tmur tqim Madonna, jekk inti tmur tqim Qaddis, qed f'dak il-każ barri l-Alla minn dak l-aspett qed tagħmel idolatrija. Di kif ħansibu soluzzjoni tagħha l-ħaġa. Mela. Hija mistoqsija li tibqa' tiġi ripetuta u tibqa' tħawwad in-nies. Mela. Daqs kemm hemm dal-element ta' isma' m'għandekx tibdilni, m'għandekx tbarrini, jien Alla sidek u ma jkollokx għalli ħorajri. Daqshekk dik hija verament insibuha fit-testi. Ma daqstant ieħor hemm element fejn fit-test insibu wkoll li wieħed għandu jkollu rispett lejn it-tempju, li wieħed għandu jgħaddu il-ħaraġ għat-tempju allura id-deċmi tajjeb, li wieħed għandu anka ikollu qima lej it-wafel tal-liġi, il-post fejn isir sagrifiċċju, anka fil-Ġudajiżmu. U r-reliġjonijiet kollha monoteisti għandhom dan l-attachment mat-tempju. Il-post tal-kult. Anka fil-megalitiku, aħna Malta għandna l-ikbar manifestazzjoni tat-tempju megalitiku, mhux hekk? Tal-megalitiku b'mod solidu. Tanġibli. Nistgħu narawh. Għalkemm jibqa' enigmatiku da. Imma qed narawh. Qed naraw il-ġebel. U nistgħu nitgħalmu ħafna fuq dan l-aspett. Mela, il-bniedem qabel ma ħaseb fid-dimora tiegħu, fil-post fejn jgħix u l-familja tiegħu u l-annimali. Il-bniedem għamel spazju fej dak li hu trascendentali
spiritwali u mistiku jiġi elevat. Sempliċi. Das kemm mitqila. Dejjem fl-istorja tal-umanità pari passu mal-eżistenza umana insibu din realtà. Dejjem. F'kull żmien u kull imkien. Mela din hija xi ħaġa realtà li ma nistgħux ninnegawha. L-interpretazzjonijiet ikunu kemm trid differenti. Imma r-realtà tagħha hekk li hi. Jiġifieri il-bniedem ħoloq dawn l-ispazji kif fehmu biex jissodisfaw l-esigenzi u needs tiegħu personali spiritwali. Anka mbagħad brabta mal-figuri li fissru għalih xi ħaġa. Mela. Per eżempju, kien hemm bniedem fost il-figuri li aħna ngħidu qaddisin Kristjani li għamel statement qawwi fuq il-faqar daq San Franġisk minn sinjur jinżal ħwejjeġ da storiku kollu tat-tarif u jtihom il-da ġifieri u jarmihom għax jien irid ngħix ta' fqir u tifhem. Personifikazzjoni propju tal-faqar. Dan l-patrijiet, l-segwaċi tiegħu, taf x'qalilhom. Meta tiġu biex tiċċelebraw il-misterja qaddisa, allura quddies pereżempju, ma jimpurtax tużaw reċipjenti kista jkun tad-deheb. Għaxu qed jifhem il-kobor tal-Ewkaristija f'dak is-sens. U kiex raqlu Alla, għalhekk it-tempji nżejnuhom hekk. U bl-istess mod, il-personaġġi li għandhom relevanza f'dat wemmin partikolari, tajjeb, aħna nolluhom fuq il-padestal. Mela, ħanajdlek xi ħaġa. Fi żmien Abram, fi żmien Sumeri, kull familja kien ikollha set of gods fid-dar. U tadurhom mill-alla tax-xita, mill-alla tal-agrikoltura. Prattikament għaddew 5,000 sena u mill-bidem ma nbidel xejn. Assolutament. Għax it's a need, it's a natural need. Meta aħna nħarsu lura u ngħidu human need. Ara kif kienu pagani, aħnek. Ma nistawx nbidlu għanna, Riki. Punt, le, diet nejda fala, il-bnem jħu bħar stej il-history. Nistaw li evolva bħala li kiber. Nistaw nibdlu l-lingwaċ. Aħna, bħalma nibdlu l-ħwejjeċ, dik li aħna nejdula moda, ma nistawx nibdlu l-abitudni li nilbsu. Il-ħwejjeċ. Għaw min jargumentali, jgħidlek imma zomnaqa. Jgħidlek il-knisja u kull reliġjon li għaw fid-dinja. Speċjalment dawk li huma Kristjani, il-teoisti, kollha. Daw jagħmlu għal minna. Aħna qogħdu naraw il-manifestazzjoni tinsara li jisma' kultant huma kompromettenti. Imma dak argumenti. Dak argumenti jew. Jiena ħanedlek jekk inti ngħidu l-Buddiżmu fuq sidar ta' Gwitama. Daw għal minna jagħmlu. U l-Kristjaniżmu fuq Ġesu. Mela, kemm sidar ta' Gwitama u kemm Ġesu, it-tnejn li huma għexu ħajja ta' foqra. Yes. Anzi, sidar tar, għax sidar kien tifel ta' prinċep, neza kollox u telaq biex jgħixu mal-fqar. Jgħidu l imma żomnaqa, jekk il-fundatur ta' da kollu askellu ħwejġu ta' fuqu. Kif mbagħad daw it-tempju bir-rikkezzi u biex tagħmel l-Ewkaristja tiddeb li jekk kien Alla personifikat fi bniedem Ġesu. Ma setax allura d-dixxib dak iż-żmien taw id-deb għax ma bħallekx bħal eżempju. Mela. Għalfejn mbagħad wara dar-rikkezzi kollha fisem dal-fundatur stess Ġesu illi mbagħad għex ta' fuq u senduqu. Darba bniedem. Ma jsibux sens fija l-ħaġa ħafna nies. Darba bniedem għax ma tkunx informati ma daqstant biex tara differenza. Għax aħna mistoqsijiet nagħmluhom dejjem.
Darba bniedem snilu jien kien jaħdem miegħi kollega fuq ix-xogħol illum mejjed, kien bniedem li kellu karriera brillanti fiċ-ċivil, ma taċ-ċivil, min kien ikun fiċ-ċivil u jitla pass mhux bħallum, kien ikun vera ħaqqu u intelligenti. Jaf x'inhu jagħmel. Sewwa? Illum differenti s-sistema. Mhux hekk. For better or worse. Dan u kien bniedem tal-kodba. Darba għalli jek. Għalli Raymond, sib li passaċ fil-testament il-ġdid. Kollu. Fej jiġi majjar kritikat. Tajjeb, jew ħanejdu hekk. Skreditat? Jew skreditat is-sinjur. Is-sinjur. The rich man. Għalli sibli. Għat ma kont sibt fuqa. Għat ma kont sibt fuqa. U għaf, pawsa, mustaqbat niftaħ il-ktib dal-monġibni. Ma kienx il-waqt, le? Pero ġani naħseb. U ġani nfittex lejter. U għat għandu raġun. Għalli flebda passaċ massib li l-Kristu joħoda kontra s-sidjur. Meta li dak għallu inżel minn fuq is-siġra zakkew li kellu professjoni li kien isellef u jagħmel. Li għallu huwa għallu qed tisraq in-nies, għallu tisraqx in-nies. Ma għallux tibqax tagħmel ix-xogħol ta' notar li tiġbor il-flus. Bankier. Hemm sekwenza fejn jidħol is-sinjur. Ġifieri. Sabta s-sinjur. Irridu nkunu ċari fuq dir ħaġa. Mhux hekk. Inti twilit familja sinjura li ħadmet li stinka missierek għamel lira u inti sta tgħix komdu. Missierek li lilek flok batek l-iskola A, batek l-iskola B. Ima, x'għamel ħażin. Le, xejn. Għax għandu jiġi ġudikat fuq dik il-ħaġa. U int li mingħajr ma taf twilit f'dal-ġid. Inti fiha infusa ħaġa. Kif taffetu għalek il-fidi tiegħek? Ħanidlek. Ma ndix taqsam, u Kristu kien bniedem raġuna ħafna. U ċertament ma kellux għalfejn joħodha kontra s-sinjur li kellu l-flus. Hemm sekwenza fejn jidħlu l-flus. Ħanidlek fejn, eżempju, waħda minnhom meta kien dieħel u kissilhom kull minn fis-sena. Le, ma dik kan interpretaw ħażin. Għax kien black market, eċċetera. Ma dik interpretaw ħażin. Tini sekonda di biss. Imma ħafna nies li jiena. Għax allura se tagħmilha kull ġimgħa di, mhix il-każ, kien rid jgħallem, rid jagħti lezzjoni dakinhar partikolari. U uża dak il-lingwaġġ, dak il-ġesti. Il-biċċa skjera kbira ta' nies tilfu l-fiduċja fil-Knisja Kattolika jew fil-Buddiżmu jew whatever, għaliex indunaw li there is a big chunk of money behind it. Of course, u għandhom raġun. U hemmhekk jedek l-argument klassiku. Jedek jekk il-Budda qas kellu kien joqgħod jimxi ħafi. U skur li ġili għandhom raġun. Kristu tgħidlek il-libsa kibret miegħu bitqas qatt ma biddel. Kif imbagħad kulħadd taddejt bir-Rolls Royce, xriket taddeb kullimkien, dik l-arti kollha li hemm jiswew biljuni u triljuni ta' liri. Jedek x'għandu x'jaqsam da kollu mat-tagħlim ta' Kristu. Mela, x'inhi l-arti? L-arti espressjoni tiegħek ta' sħabna. Int l-espressjoni f'dak każ artistika hija ħaġa. M'għandniex jiet aħna neqirduha, nikkalpestawha. Anzi naħobba ħafna mill-għada. Għax dik hija it-talenti li għandina u int. Qed ninterpretaw flok poeżija passaġġ tal-Vanġelu jew something else. Dak hija ħaġa. Kreattività, talent. Imma mbagħad hemm it-testimonjanza tiegħu tiegħek.
li nistgħu ninqdew b'dak it-test u nagħmlu parodija tiegħu. Mela, jekk jien nara pastor, jew nara xi ħadd ieħor li huwa uffiċjal Kattolku, Ruman. U dana lili itini feeling li dana liħ il-materializmu huwa importanti ħafna. Jiena mhux qed nara kollegament ma' dak li qed jipritkali. Tajjeb, mit-test issa. Ma jfissirx li jiena da għandu jiekol inqas, jilbes differenti. Imma jiena jekk għandi pastor jew saċerdot li qed jippretendi li jien nagħti l-offerta tiegħi għall-Knisja tiegħi li hemm bżonna. Għaxej ma jsir xejn, imma mbagħad li naf li xogħlu huwa bħala pastor u mhux qiegħed imur jaħdem il-ġebel bħal ħadd ieħor u jaqla lira. Tajjeb. U jidher li jien jippretka ma nafx kemm il-ċurket tad-deb u ċiżarajjen tad-deb ħwejjeġ ġem tad-ditta. Mela da min qed jagħmlu da? Mhux. Jiġifieri ma jkunx daqshekk relevanti hemmhekk il-kliem li jkun qed jgħid mit-test. Jiġifieri qed tifhem kif? Il-biċċa dek imma il-ġid fih innifsu rik. Fih innifsu il-ġid mhux nub. Le, dir kon ħanet ċaraħħa. Ġifieri jien personali ħanet bħala dik il-perspettiv tiegħi. Il-Knisja mżejna. Jiena il-Knisja hija biljonarja u triljonarja, imma nara xejn ħażin għalfejn. U għandek 2000 sena ta' investiment. Ġifieri inti kemm kellek arti li commissionjat Isma' kritiku ħafna fuq ċertu affarijiet rigwarda li qed tgħid ta' intom mbagħad biex niftehmu. Ma jekk ħan nispjega din. Għandi eżempju għandi l-oġġezzjonijiet tiegħi. Kont qed naqra xi ħaġa milux u tifhem? Anzi biex kont nitkellem ma' xi ħadd u forsi naqas gridda illi m'hemmx l-istorja ta' Galileo Galilei li taw house arrest. Sewa. Illi r-roommate tiegħu at one point kien Caravaggio. Għax lis of temmek ma kienx interessaħ Zara li tkun xeretiku jew li kien jinteressaħ hu li peress li hu kien artist prim u li ieħor kien jikkommissjonjahom. Xjentist. Ġifieri sa ċertu punt. U da bħal imnella kien hemm ċertu bħal probabbilment il-Gran Mastru kien il-persuna li ħarrab il-Caravaggio pereżempju u da, ġifieri dawn jkunu affarijiet. Imnella kien hemm dan nistru ħistris ċertu punt għall-arti għadhom fuq l-arti ċertu papit, ċertu sfijiet, whatever, illi huma għad kellhom mħabba u ħobbu l-arti illi huma commissionjaw ħafna minnhom huma stess minn butom, flus il-poplu għaddabhom għalem, ġifieri minn dak l-aspett imnella. Alla ħares m'għandniex hekk għax iku m'għandniex dak ħaġa oħra, il-Knisja patrimonju oħra, issa irrelevanti l-ispiritualità, imma inti biex illum il-ġurnata biex Knisja tiffunzjona bħal kull organization you need money. Biex ħatħallas il-kontijiet tad-dawl il-ma, assissin tiegħek li għalmu. Il-paga tiegħi. Il-paga tiegħi personali. L-ibni għodġi par argument ċertu punt għal xi tidaħlu. Waħda mill-ikbar entitajiet li tħaddem in-nisa u Malta wara l-gvern hija Knisja. Mhux għalhekk. Ġifieri dik kemm qed tagħti ġobbijiet lin-nies, ġifieri dawn huwa argument bażwi. Sejna bniedem li min jara l-podcast tiegħi, imma nipprova nżomm suġġett fair play. Irid ikun oġġettiv. Ġifieri li l-Knisja tagħmel il-flus hija ovvja. Kif ħadd rendri l-amplità. Kif tamministra l-flus? Il-problema li kien. Dik imbagħad hemmhekk l-administration tal-flus naħseb in-nies iggergru iktar milli għaliex li nifhem jien dik il-question mark. Jekk il-ġol Vatikan di għandha David jekk xatta ma tmur il-fqir, iżommu jitrid kam moment. Dili għatu d-deb lil xieġifieri? Id-deb li għandha xi tagħmel tmur it-dimen in the street. L-ewwel nies tal-administration li jgergru s-satt. L-ewwel nies hemm kwestjoni ta' rispett. Jien darba kont qiegħed f'antikwarjat il-Ġermanja, jien qed ngħid esperjenza tiegħi personali. U kien hemm kuruna antika għandha xi 250 sena ta' preġju interessanti u kienet prezz tajjeb ħafna. Worth it. U jixtrajta
xogħol tal-fullu granu, interessanti immens. Xtrajta bħala biċċa xogħol artiġjanali jien iktar mill-reliġjuża Mhux hekk, mhux il-rożarju. Tefe? X'kienet sabiħa. U żammet snin għandi, jibbat jienet imma s-sabbi li għandi di. Oġġett artistiku, artiġjanali. U batta, jien nħobb ħafna l-ħaż u dak kollu li żebbuġi, tajjeb. Sawa. U dina mort fuq l-arċipriet, illum hija arċipriet hawnhekk. Sawjeb. Għatlu isma' di. Irrid impoġġiha fuq tal-istatwa biex jara kulħadd is-sena kollha. Bħal oġġett artistiku u artiġjanali. Irrid iddiha jien, irrid tagħmel għotja. Eżatt, ħadd Min musir. il-lost min Mhux hekk, mhux hekk. li jindaħal lix nagħmel Ekku. beħwejġin. Ekku. Qed igawduha nies. Jien ma rridix daqshekk tajta dik mhux sarġa ħodha. Xtrajta bil-flus, ġibta Malta u qiegħda titgawda. Qiegħda titgawda ant il-Knisja, proprjetà tal-parroċċa. Mhux se jiġi l-isqof u joħodha minn hemm u jagħmilha x'imkien ieħor, għax imbagħad Mhux hekk. noħroġ il-kanuni. Mhux hekk. Għax dak patrimonju tal-parroċċa ta' dik il-komunità. Il-komunità tħoss orgolju li tappartieni l dik il-parroċċa. U tiftaħar li f'dik il-parroċċa hemm dal-ġid kollu, u dik hija parti minna, u tikkontribwixxi. X'hemm ħażin fih. X'jiġifieri tiġi int tgħid li għax tiegħal foqra. Le, naqbel miegħek. Bdiet tip ta' mentalità kif titkellem inti jien naqbel miegħek. Ta' bħal meta bniedem ikollu klab tal-futbol. Is-subscribers Hemm irrida jien. imorru jixtru ticket biex jaraw logħba futbol. 100 euro, 800 euro. U biex tara u konċert. Jien li ma nħobbx nħobbu l-futbol ma mhux semmur nħallas ticket 1000 euro biex nara t-tim tiegħi. Jien imma ħadd ieħor jgħid li ma mmurx rik infaddal xahar u mmur. Jiġifieri bħal ma bniedem irid tieqaf din l-injoranza illi isu għax il-Knisja Tuhom il-faqal, x'għaddu x'jaqsam. Għara kemm hemm istituti, għara kemm hemm affarijiet il-Knisja trudaw l-affarijiet u mbagħad għandha biex tagħmel. Apparti. Ġifieri meta tisma' possibbli li qed tifaħħar il-Knisja iwa, la ċerta affarijiet li huma tajbin tgħid li huma tajbin, ma tistax Dak huwa oġġett artistiku artiġjanali u jiena rrid nesponih. Imma għandu relevanza reliġjuża. Imma anke sabiħ bħal oġġett tal-arti. U jien rrid nesponih f'post li ħataraħ il-komunità kollha. Jaraħ it-turist, jaraħ min jemmen u min ma jemminx. Ekku. Ħan saqsik ħaġa. Jiena ma rridx inbijaw u nteħħhom il-fqar. Flok tajtu l-mużew, ġo mużew, tajtu l-kri. X'għamilt ħażin? Xejn. Mijiet tani soħra. Tifhimha with that reason ma xejn. Mijiet tani soħra li għamlu l-istess ġest. X'għamlu ħażin? Kif tiġi int? Mhux int. U let nifhem Kif jiġi tali? U jgħid li tieħ il-fqar. Imma skużi, il-fqir jien ngħinu kif irrid jien. Jiena meta rrid ngħin il-fqar b'mod li m'għandix għalfejn noqgħod inxandar. Daqshekk u fim, mhux hekk? Entom il-fqar. Kristu qallhom il-fqar dejjem magħkom qegħdin ta'. Mhux hekk. Jiġifieri. Eżempju jinnaf, eżempju li true history, il-qaddisin li aħna l-umor il-festi tagħhom, ikunu oriġinaw minn storja tkun totalment differenti. Eżempju, jekk min jissejjer żball San Ġiljan qatellhom u l-missieru. Sewa. Eżempju, Santa Katerina, li nadrop pra Santa Katerina, aktar ġejja. Inqimu. Ma nadurawx. Naduraw l-Alla biss. Naduraw l-Alla biss. Min jemmen, mhux jiena Eżempju, ġifieri. Min jemmen jadura l-Alla biss. Inqimu għax din anke daw il-pseudo Kristjani. Joqdu jaqbdu magħha din. Eżatt, qed jaqbdu magħha. S'issa spjega ħana qasam komplek l-argument, spjega ħana għad-differenza bejn qim u tadura. Hemm inti tajjeb, hemm dik li aħna ngħidula idolatrija. Inti tadura tqim tbaxxi rasek lejn wieħed. Aħna ngħidulu Alla. Huwa l-infinit. Tajjeb, lejn dak biss. Il-kumplament hemm dak li aħna ngħidulu qima, tqim. X'inhi tqima? Il-kelma qima x'inhi? Rispett. Inti fil-wallet iżżomm ritratt forsi ta' tfal. Imma jiena fil-wallet iżżomm ritratt ta' qaddis.
Għaliex? Għax nagħmlu l-festa raħal. Jew għax missieri kienu ħobbu. Jew jien nagħmel ritratt pereżempju tat-tim tal-arma tat-Torino, x'jien nħobb it-Torino pereżempju, nagħmel tifhem kif. Jew tal-kantant li nħobb, pereżempju nħobb il-Pink Floyd jiena, ma nafx kemm kont nagħmel stickers u l-ħawad. Imma hija xi ħaġa personali. Mela allura x'qed nagħmel? Qed infakkar. Qed infakkar. Aħna nżommu s-santi tal-mejtin. U waħlu għaw, x'qed nagħmlu? Essenzjalment, Rik, qed infakru. Mela aħna inqimu, jiġifieri, infakru. Mela kien għamilt fil-woli ritratt ta' missieri mejjed, mhix biex niftakar fih. Mxek. U l-għalajna. Mela jien hekk għamilt statwa fil-kantuniera Niċċa. If it makes you feel better and good. Niċċa. U t-tikċer tu sens ta' Soljev. Why not? Jien naraw l-affarijiet. Xid, what's... Jek bnem li kollu santa fuq u jħossu ktar sejf u jew protett. Xielu, biex taqwa li miegħu innifsu. Qed jaduradi. L-għarek jaqbad dik is-santa, bil-forsi beħħierek u jgħidlek jisbod difdejt it-temmen, inti bil-forsi għalla ħażin. Jew li jadura, jew li għalih dik tfisser il-kollox. Hemmhekk le, hemmhekk hemm xi ħaġa ma taħdim sewwa. Tifhem kif? Imma li inti tagħmilha bħala tifkira. Fiha nfisha t-tifkira, hija xi sabiħa biex ħaġa kera. Le. Jien naqbel miegħek, ġifieri ħend dawn jiena naqbel li jekk bniedem. Dik is-santa ta' whatever patrun, qaddis, Madonna, lilu ttieħ ċertu sens ta' reassurance, ta' peace of mind, ta' li qed protett minn għandha, tħallilu. Issa inti semmejt jekk tippermetti. Aha. Santa Katarina, San Ġiljan u ċertu stejjer narrattiva tagħhom bħala issa. Santa Katarina, eżempju, jgħidu ġejja minn Ħipatja li kienet għexet fil-400th century. Il-Knisja. Li ma kellax taqsam xejn ġemma Knisja Kattolika, dis get pagan. Mela, il-Knisja Kattolika. Speċjalment għal dawk li aħna jidhom qaddisin tal-bidu li huma mijiet eluf. Mhux dejjem tqis ir-rakkonti li ħafna minnhom saru fil-Medjuevu dwar ħajjithom bħala veri. Li vera marru hekk l-affarijiet. Fil-Knisja anke mbagħad wara il-Konċilju ta' Trentu kien hemm permezz tal-Ġiżwiti, speċjalment dak li għandhom il-Bollandisti, li kienu daw xogħolhom bdew jiġbru dak li kienu jafu bih dwar il-ħajjiet ta' dawn il-qaddisin speċjalment tal-bidu. Bdew ingħatfulhom dak li huwa fantazija. Jew li ma jitwemmix. U kien hemm addiritturot minnhom qalu aħna għandna suspett kbir kemm dawna kienu verament eżistew. Waħda minnhom kienet Santa Katarina tal-Ixandra ngħidulha. Sewwa. Tajjeb. Kien issa reċenti fi żmien il-Papa Giovanni Paolo II li da mar jitlob fil-monasteru millenarju wieħed mill-iktar postijiet importanti għall-arti Bizantina tal-Ortodossi, il-monasteru ta' Santa Katarina is-Sinaj li huwa magħruf mad-dinja kollha. Kull ktieb li tiftaħ fuq l-arti Bizantina, tajjeb, ħassibu. U daqqas l-Arab ma kisruħ. Il-Musulmani ħallew hemm. Għax fih anke hemm dik li jgħidu huma li kienet is-siġra pereżempju tat-Testament il-qadim li tinħara, eċetera. Dak kollha d-diċeriji imma. Hemm ta' tradizzjonijiet interessanti. Hemm l-ikbar kollezzjoni ta' ikoni antiki fid-dinja. Jmorru studjużi mid-dinja kollha, speċjalment Amerikani, jistudjaw. U hemmhekk hemm il-fdal li jaħsbu li huwa ta' din Santa Katarina. U l-Papa kien għamel ġest ekumeniku ngħidulu biex ikollu l-bridge mal-Ortodossi. Biex jirrikonċilja kind of. U mar il-Musulmani, mar oħrajn. U da biss il-fdal ta' din Santa Katarina x'il-monasteru id-dedikat lil Santa Katarina tas Sinaj, Santa Katarina Sinaj. Magħruf da ħafna.
Umbat, speċi reġa riafferma li jisma, aħna l-Knisja Kattolika, għal-kem kien intqal li jisma, hemm da dubju fuq l-eżistenza tagħha. Però aħna bħala figura importanti, devozzjonali fil-Knisja, aħna inqemu wkoll, fis-sens aħna infakru wkoll. U għandna nerġgħu nfakruha fil-kalendarju ngħidulu tal-festi tal-Knisja. Dik. San George l-istess. Id-dragun u daw l-affarijiet. Ejja nifhmu għadi. Daw mhux veru. Daw saru parti mill-ngħidula l-ikonografija. Imma l-biċċa dek eżempju. Mhux veru. Hemm eżempju Santa Katerina case in point. Hemmhekk hemm naqa' Bużillis għaliex jekk Santa Katerina kienet di Hipatja fl-istat oriġinali tagħha, il-Hipatja l-order biex di joqtlu u jiddizmembraw bil-madu mid-Dominikani ta' jelhom Ċirillu li ma tagħmlu ħsan qaddis. San Ċirillu. Mela minnaħa għandek il-San Ċirillu li huwa wieħed mis-Santi Padri. Mis-Santi Padri, Minn l-aspett teoloġiku għaw. Fl-istess ħin l-istess bniedem il-Hipatja li jom ġiet introdotta bħala Santa Katerina biċċira bil-madum u ħada wara l-karru. Ġifieri, dak li jkun jgħidlek mela tajjeb. Mela il-qaddis minn għamlitu qaddis il-Knisja tal-order biex Santa Katerina miskina qatilha. Ma tfisħa se niċċelebraw il-Santa Katerina. Fl-interpretazzjoni jiena mhix il-linja tiegħi. Qed tifhem il-ħajjiet tal-qaddisin u dawn l-affarijiet. Però ħafna letteratura u wieħed jifhem aħjar. Ħafna. Però minn sorsi l-iktar popolari anka sa minn żmien il-seklu 13 u 12. Per eżempju l-Golden Legend, importanti ħafna biex nifhmu dawn l-affarijiet. Daw id-devozzjonijiet tal-martri, eċetera. Fir-rakkonti anka popolari, fantastiċi kultant, jissemma il-gvernatur tal-imperatur fil-każ ta' Santa Katarina, mhux Ċirillu, ġifieri jista' jkun hemm interpretazzjonijiet varji. Tajjeb? Għaliex għax hemm il-personifikazzjoni tal-Alla pagan u il-personifikazzjoni tal-Alla veru għall-Kristjani. U wieħed kontra l-ieħor. Tajjeb? U allura jiena marriċ inqim l-Alla pagan u inti li qiegħed titkellem f'ismu allura lili timmartirizzani, lili taħqarni, lili addirittura toqtolni. U mbagħad inti wara dan kollu tieħu l-kuruna tal-glorja li fl-arti sagra hija dejjem preżenti u allura inti hemmhekk titla fuq dik l-iskaluna fejn inti n-nies tqimek minħabba x-xhieda li tkun tajt. Fil-fatt għall-ewwel Kristjani, kull min ikun mejjed bil-martirju kienu xliljuni, għatawlu x'rasu, jew għamlu xi ħaġa oħra, mijiet forsi ta' modi kif joqtluhom, fil-persekuzzjonijiet li huma suġġett storiku reali, tajjeb, dawn awtomatikament kienu qaddisin. Għaliex? Għax mietu għal-fidi. Taw xhieda u mietu għalija. Anka llum, per eżempju, ftit snin ilu ġol Marokki dilli jew x'imkien post Musulman kien hemm kunvent tal-patrijiet ċisterċensi, trappisti ġifieri, u dawna qatluhom xi daħal Musulman u qatel xi 7-8. Sar film fuq għadi tajjeb, Franċiż, interessanti, kien anka kien fis-cinemas. U dawn awtomatikament għall-Knisja Kattolika daw huma martri. Dak nifhmu għax fimni huwa l-fidi tagħhom kemm anke bħala marketing kollox. Jiena u inti ma nemnuwiex. Daqshekk. U ma issir irrelevanti għalina imma għall-Knisja Kattolika dawna huma element
ta' xieda to the extent li ta' ħajjithom. Ekku. Allora jixir ilhom li il-Kristjani imuhom. Ifakruhom qed ngħidu aħna. Ma importanti nifhmu għadi, imuhom equals ifakruhom. Mhux jadurawhom, importanti. Importanti. U mbagħad hemm il-kuntest kulturali. Jiena hawnhekk nara mal-karozza sticker tal-Madonna tal-Karmnu. U ma tal-ieħor ma trak nara St. Catherine. Dak issa mhux ir-reliġjon ta' Le, mhux hekk. dik il-kultura. Bad culture. Popular culture dik. Dik hija ġora. Ħan saqsik kif din fuq l-arti. Mela, fi Franza, sewwa, hemm il-kappella ta' Madalena, ta' Marja di Magda. U hemmhekk hemm naqa' storja interessanti ħafna. Għandek waħda illi hemm dik il-pittura Station 14 illi Ġesu flok qed idaħluh ġol qabar qed joħorġuh u hemm il-qamar kwinta l jipoj fisser li billej qed joħorġuh il-barra. U mbagħad għandek ħaġa oħra illi fil-1800s kien hemm qassis u dak qed inaddaf fil-kappella tabernaklu sab xi manuskritti antiki ħafna u illi tipo da x'imar bihom. Għallu tipo isma tejċej, u da sar senior overnight u bla bla bla. Illi umbat il-conspiracy theorist u whatever jgħidu illi jisma aktar x'kien hemm miktub kif vera l-istorja marret ta' Ġesu ta' Madalena allura kif għal-fidi tal-Knisja. Rikki, qed tgħidilna inti stess. Imma allura bħal daw. Tina raġuni inti stess għalija. Orajt jima conspiracy theorist ma naqbilx saħta ġifieri. U dik hija conspiracy. Ma tkunx provata l-ħaġa, insemmija imma nagħmilha li hija conspiracy theory. Għax dejquni ħafna conspiracy theorists issa. Però li nibqa' question mark jadim. Jekk il-Knisja ta' kappella ta' Madalena u hemm di t-tip ta' pittura. Kif ħallewa ġifieri tipo hemmhekk allura? Ara. Għax da tmur kontra? Ara. Hemm l-element dottrinali li jiena impinġi xena skont test bibliku. Hemm l-interpretazzjoni ta' test bibliku l-impenġieħ ukoll u hemm l-element fantastiku, popolari. X'nippretendi jiena minn dak it-test interpretat li allura jista' jidher impinġi differenti. Fej kien hemm knejjes fil-kampanja mijiet ta' knejjes Malta meta kien hawn Monsinjur Duzzina u għamel rapport tal-knejjes fil-1575. 1575. Sab fuq 400 knisja żgħira. Mhux kappelli riki dawk, knejjes. Dili ngħidulhom kappelli hija żball u rridu xi darba nifmu li ma nagħmlux tajjeb ngħidulhom hekk. Jiena hekk ngħidilhom kultant hekk tiġini f'moħħi għax imdorrijin dejjem minn konna żgħar ngħidulhom kappelli daw il-knejjes żgħar. Dak mhux kappelli. Kappella hija parti minn knisja ikbar. Ngħidu il-kappelluni. Il-kappella tas-sagrament fil-knisja l-kbira. Minn hemm ġejja kappillan. Tajjeb. Issa, kappella tkun teknikament ġobinja. Kappella fl-isptar. Għawek inti tagħmel kappella spazju żgħir għalik għat-talb. Għal-riflessjoni. Dik hija kappella. Fiċ-ċimiterji għandna l-kappelli. Fil-palazzi għandna l-kappelli. Biċċa minn struttura oħra. Sekondarja. Bħal m'għandek it-toilet. Ekku, konsak box room, jgħam kollok il-box room. Mela. Il-Knisja m'għandix element fid-definizzjoni tal-kelma ta' spazju. Kemm tkun kbira. Kemmu kbir. Knisja tista' tkun kaxxa ta' sofarini. Knisja tibqa' knisja. Tista' tkun katedral.
it-titlu li jagħmilha differenti l-Knisja u bit-titlu għandna nagħmluha distinzjoni. Per eżempju, Knisja Katedrali għax hemm is-Siġġu tal-Isqof. Knisja Kolleġjata għax hemm grupp ta' assessin apposta jimmaniġjawha. Knisja Bażilika huwa titlu biex jiena nagħmellek onorifiċenza. Ngħidlek inti Bażilika, Knisja importanti. Knisja Rurali, x'inhi? Fil-kampanja. Knisja Rurali. Knisja Filjali. Ħafna mill-knejjes tal-raħal li jkunu żgħar huma filjali minn filjo, filjali tal-parroċċa. Ħarġu mill-parroċċa. Knejjes ġus patronat. Knisja ġus patronat il-kelma ġus. Proprjetà privata. Imma knisja l-eċċezzjoni tkun fil-knejjes tal-kunventi għandek kunvent. Bi knisja faċċata separata mill-kunvent tmiss mal-kunvent, b'aċċess mit-triq. Dik il-knisja tal-kunvent. Ġo l-kunvent ikollhom il-kappella privata. Ġieli bil-koppla b'kollox u għaffetek, kullu żgħar. Dik privata ma nibqgħux ngħidulhom kappelli dawk. Dawk huma knejjes. Alla volja jien hekk toħroġ li kultant, taf għalfejn qed ngħidulhom hekk. Ġifieri anke fid-diskrizzjonijiet 400 sena ilu tal-fijiet, ta' meta jmorru jarawhom, knisja jgħidula kieża jew kieżola, knisja żgħira. Qatt kappella. Ngħidulhom hekk aħna għax fis mill-Ingliżi irromantiċizzajna l-kelma għax huma jgħidulhom chapels. U baqgħet ġewwa ngħidulhom chapels. Bħal kif ma tagħmlu ġikċifovu. Ġoka di fuoco minna li jgħeda, jgħana dawar ġikċifovu. Jgħan experts għalek il-marti. Aħne, per eżempju, jiena, meta kon żejr, tajjeb, ma konx ngħidlu toothpaste, kont ngħidlu Pepsodent. Alla ġvera. Anka meta beta ġi Colgate. Pepsodent. Ngħidulu Pepsodent. Id-ditta. Tifhem, iġifieri. Mhux Iġifieri għall-sparkling ħafna nissedlek tili-perrier. Mhux hekk. Għajbina u bijiet differenti. Tifmu l-punt. Inti di tidħol u tibqa'. U di ta' kappelli hekk. Ħan saqsik xi ħaġa inti personali se sewwa għax ġenna sati. Int mill-esperjenza għandek f'ħajtek sewwa. Kull kollok tagħti messaġġ minn dak li tgħallimt int personali. Lil min qed jisma'. Aħna tlaqna u dawk l-affarijiet li konna suppost ħan nitkellmu dwarhom sewwa. Ġifieri kif bdiet l-arti Kristjana, il-komunitajiet Kristjani f'Malta, daka irridu nagħmluhom dal-boħra. Għax ma semmejnihomx. Daka irridu 4 sigħat mostati. Imma dawk importanti ħafna li nifhmuhom, dawna ġifieri il-passaġġi mill-istorja anke ta' pajjiżna, il-ħafna kontradizzjonijiet li nisimgħu u taħwit u tgerfix. Jekk il-Kristjaneżmu baqa' għaddej, anke fi żmien l-Arab, il-komunitajiet li kienaw, x'tib ta' sfijiet kellna, x'tib ta' bini kellna, il-Knisja kienet xi darba moħbija taħt l-art, imma da rridu sigħat oħra. Imma ma ninsewhomx. Għax kellna nitilqu minn hemm, imma ten God ukoll morna fuq affarijiet oħra interessanti. Paċċi rasa l-klim. Mhux hekk, inti personali inti. Kiku int, mdak kollu li l-ek tara, taħwit li tara, nis kif jimmizinterpretu l-affarijiet, eccetera, eccetera. Jew int x'messaġġ twassal lin-nies? Tipo, eżempju, tgħidlhom ismara. Eżempju, ħallikom minn hekk hekk jew hekk hekk, imma l-affarijiet ħuduhom hekk, eżempju, fimt. Mela, jiena naħseb li rridu nagħmlu nerġgħu nitilqu lura għal dak li bdejna bih. Irridu narfu. Inkunu oġġettivi meta naraw l-affarijiet u niddistingu. Ma nagħmlux camouflage. Irridu. Anka ż-żejt jitla' fuq l-ilma le. Meta kont nagħmel xi cocktail jien. Tajjeb, jew xi xott. Tagħmlu bil-kwiet bil-kuċċarina titmu l-iskola għal daw biex tagħmluhom tajbin. Jew bl-esperjenza. Taraħ, il-likwidu min ieħor jitla'. Distinzjoni, tarhom layers,
Taf intriki. Xed ngħidlek? Ejja, mhux. Tajjeb. Xi bi 52 jew hekk. Iġifieri, inti hemm distinzjoni, u distinzjoni torbot l-affarijiet flimkien u tiddefinihom kif suppost. U l-istorja għandha l-kriterji tagħha riki ħafna ma jifhmuhiex di. Għandha l-għodda l-arkeoloġija, letteratura, imma l-kriterji huma li huma. U ma nistax tiġi jiena u inti u ninterpretawhom kif irridu aħna. Għax hemm affarijiet li huma irridu jkunu standard. Għandha kriterji tagħha l-istorja. Jien ngħidlek il-verità jien naħseb dal-aspett il-Knisja moderna qed tonqosna fis-sens illi m'hemmx tispjega ruħha. Hawn ħafna tgergir isu kif misconceptions. Meta fil-verità m'hawnx nies kif qed tispjega pereżempju d-differenza bejn Kif kien hawn qabel u teologu eżempju Justin. Justin, Il-isma, prova il-isma. jispjega ċertu affarijiet. Ir-rumors huma mod. Appuntu. U ir-realtà hija di. Appuntu, U appuntu. iktar kemm qed nidħol f'da suġġetti daqqa ma' Ekku. Justin daqqa U miegħek. għalhekk qed tagħmel tajjeb inti. Tipo qed noħloq distinzjoni bejn Eżatt, l-ejdut eżatt. ta' ċikkow il-poplu u fil-verità x'issib. Eżatt, eżatt. U imma bini jkun nixtieq xi darba jkun anke jiġi l-isqof nitkellem jew dawn l-affarijiet. Illi jiena m'għandix L-isqof huwa persuna kolta ħafna, intelligenti. Jiena U ċertament. Sejja li mhix noqgħod ninkien it-sika, U mhux ma hekk. nżommu argument purely for knowledge. U nixtieq illi kieku hu għax hawn ħafna misconception bisu anku jistess jiċċarhom. Għax eżempju jiena sa ftit snin ilu kont bnem xettiku kull antiklerikali l-kelma, fimt? Għax kien Iktar kemm problema, nifhem Ricky. imma, iktar ngħid isma' x'hija tagħmel il-Knisja. Ricky. Qed tifhem? Rik, il-problemi hija di. U reali ħafna. ċertu nies, da bħallati, għanna persuni saru issa jidru ħafna fuq, per eżempju, programmi ta' television, bħala opinjonisti. Ta' taf kem faqsu dal-opinjonisti. Il-kultura ta' xarabank nejdela jien. Sawa. Sawa, fej kulħadd sar espert. Sawa, u kulħadd sar jifhem. Nagħti il-mikrofonu lil kulħadd, imma mhux kulħadd għandu l-istess sej. Mxek. U l-istess peace flijajt. U jekk tgħid li opinjoni inti. Għax rajt fuq ktieb. U għalli l-opinjoni dan li għamel 6 snin jistudja il-medicina. Jien għal dan din għamel l-ewwel. Fil-fatt tissaw oħra u vera hija arroganti. Mhix veru huma. Dik, l-eżempju nies qatt ma studjaw l-arti, qatt ma ndagawa. Issa qed ngħidlek jien x'jiġri ġifieri. Jaraw bħal dal-podcast bniedem li qattajt ħajtek, issa da ġifieri nistajdilkom li minna qali tkellimt miegħek f'ħajti. Dal-podcast meċ jirrifletti li taf inti fil-verità. Dak għadu għazbis ġifieri ċaqlaqna lajk. Aħna dejjem nafu ftit. Imma inti għandek vast Dejjem irridu nitgħalmu iktar, mhux veru. l-arti. Il-imbat jiġilek eżempju mandi kontra ħadd ġanna għat maqra ċedak, u xintajt xmerijiet inti u tparla minn znieda. U verna Roma mferda, jew issa oħra. Ġivit xatmer il-kelma tal-law nemmen il-da, dak it-tip ta' jek jiskreditaw. L-akkademja jiskreditaw l-erf tal-bniedem. Inti tmur laqa darba fil-ġimgħa fit-tali pseudo-knisja. U tisma' koċ. U tisma' interpretazzjoni tal-Bibja. Daqsekku. All right? Imma liħor studja l-iskola, l-università. Dak ma jiswa xejn. Mant il-professur. Dak għal ċikku ta' tri ma jiswa xejn. Dak allura dak bħal da. Eżatt. Mhuwiex l-istess. Sam xejn jindejjem l-argument. Aħna mhux biex noqogħdu. Le, fuq dal-argument taf ġilejt ukoll bħal kull min jisu għandu dritt jivvota jew le. Aw min għandu conception miftuħ għal pajjiż kollu mhux jiena kienx isfar jew aħdar. Imma qed jara vera ġo moħħu viġin għal pajjiż. U hemm min għax dak kollu jgħidlu isma' inti jarek tivvutar inti kissim karb xejn tal-mobile. U xtrajtu bekk il-vot. Għadak l-istess sej għandhom fil-vot fid-demokrazija. Assolutament. Dik li ngħidlek. Ġifieri f'daw it-tip ta' argumenti li tkun iġġib inti u għalhekk nixtieq nġib iktar nies bħalkom għaliex jiena bniedem illi inħobb niċċara l-affarijiet fin-natura tiegħi dik. U
hemm ħafna misconception u għejdu żbaljat mill-fatti kif vera huma. Eżempju, mhux kont titkellem miegħek il-fiera u bdejt tgħid li inti diri tipo għax qabel imutu nies tipo jħallu kollox il-Knisja. U kif tkellimt miegħek sa ċertu punt nifhmek għandek tik raġun. Fejn bdejt tgħid li Marek jekk bniedem u issa jaf li ħajtu wasal biex tintemm. U da jemmen jew ġimgħa whatever ġimgħallem u da jixtiequ bi free will tiegħu. Għandu konvenzjoni. Għadu konvenzjoni li qed jaħseb li vera ħajxtri post għall-ġenna da. Daħsekku. Mawx min imur jom fuq kollox jinnaf fuq hobby, jew drogi, jew whatever. Da, Jew jagħmel qaba jew fuq 15,000. Eżatt, issa, issa mawx mallem ħażin, jew U tebut, whatsoever. ħajspiċċa. Da, jemmen illi hekk ħajmur iktar aħjar f'post aħjar. Issa wieħed jista' jagħmel counter argument u jgħidlek imma fejn tippermetti dak it-tip ta' tagħlim allura whatsoever. Hemmhekk imbagħad Hemm l-aspett kulturali wkoll, ġifieri. Ma rridux naqtaw mill-realtà tagħha. U dawn huma affarijiet li nitkellmuhom f'podcast li. Però fl-aħħar punt dak li għatlek dawn il-pseudo opinjonisti li l-lum jizbukkaw minn kull imkien. zbukkaw u tkatru. Anka fuq per eżempju diskussjonijiet ta' televizjoni nazzjonali. Saru jidru regolari daw, tajjeb, inti tgħid li inti għateju. Imma għaliex din grinta biex tikkritika it-tali reliġjon. Jekk int ma temminx. Xi jidħollok u joħroġlok biex inkun naqra waħda pastas u vulgari. Dak kif jipprattika reliġjon tiegħu, irrelevanti għalik għax ma temminx. Kif tista' tifhmu l-dak? U jekk fimtu għax ma tagħmilx bħalu. Jiġifieri l-kunċett loġiku tal-raġunament issa. Tajjeb, billi hawn ħafna pereżempju nies li għandhom mibeda lej it-tali reliġjon, pereżempju. Jiġifieri tista' tkun minħabba l-istorja, ħabba aspetti familjari, ħabba ħafna raġunijiet. Imma qabel ma neħħu din il-mibeda. Ma nistawx ikunu oġġettivi. Nistawx ikunu oġġettivi. Le, in my opinion, it-tlet pedestali għalfejn bidem jobot il-reġjoni hija tlieta. One, għax true history għamlet kruċjati kontra nis innoċenti, whatever. U t-tali mawġudu kif qabilla. It-tieni waħda għaliex hemm familjari l-lum il-ġurnati li n-nannu kellu xabaġit u ħalli il-knisja flok l-lum wirtuħuma, allura l-lum għedin f'qarqas għandhom fejn jgħixu. Argumenti hu. Ija, appuntu met ngħidlek xiex. U t-tielet waħda hija dik li semmejtlek l-ewwel li tipo tant għandha rikkezzi illi dawn huma l-iktar tliet pedestalli illi attakkaw bihom. Issa, kieku jien personali, sewwa, għalhekk qed ninvita għal dan nies, jiġu dawn l-affarijiet jiċċaraw aħjar. Għaliex jien l-aspett ta' business nifhmu behind it. Bil-fors kif ħadd mantnieh daw in-nies kollha. U jiena il-flus. Jiena kritiku ħafna ta' Naf, daw l-affarijiet ta' tkellimna ġifieri ara ma taħsibx li naċċetta kollox u kollox għalija ġifieri jagħmel sens l-istess ta' ġifieri. Hemm ħafna u ħafna affarijiet fil-prattika ta' kif mbagħad żviluppat il-Knisja pereżempju Kattolika, qed tifhem li jiena huwa għalija non-go ġifieri biex inkunu ċari, ġifieri. Imma ma rridux nitilqu minn isna dik il-mibeda jew dik il-sens ta' vendetta, irridu nkunu oġġettivi. Nkella ma nifhmux. Le, mhux hekk. Jekk ħadd itlaq deċiż illi kull ma ħajd int ħażin minn dik ħadd imkien. Trid titlaq biex tiċċara l-affarijiet. Ikunu kemm jiċċaraw għalik u kemm jiċċaraw għall-viewer. Nirringrazzjak ħafna. Grazzi lilek, Rik, ma nafx kif għaddew, kemm għaddi domna? Satej, ġifieri. Alla jbierek. Ħadd gost nitkellem miegħek. Tanti oħorien, prosit. Jaġer konna żgur diskussjoni oħra biex naqbdu s-suġġett oriġinali li konna ħanaqbdu. Tajjeb. Sakemm ma terġax toħroġ b'xi mistoqsija oħra? Le. U jalla kull min raħ da ħana stamp iktar wiesa minn dik nerod li forsi dejjem imdorrijin bija. Fimt, jiena ma nemminx f'tajjeb u ħażin imma fil-proċessi u daw l-affarijiet u nispera illi minn semak titkellem seta da serviħ ta' finali personali u għal-ġit tiegħu. Grazzi tal-opportunità. Thank you. Grazzi.